U għal darboħra Vini reġa' daħal xogħol. L-ottrina kif infadak tal-blu. Dal-van nara bada ġofi. Mela, Vini, ħanejdlek ftit. Aħna x'nagħmlu? Aħna nofru kull tip ta' servizz fejn tħoddaw l-ilma, katusi, drejnijiet u anke jekk ikollok bżonn affarijiet ta' maintenance. Tana l-eb komplikant ma'kom ta' għaxa daw. Vini, hawnhekk. Asma, sala għamlu. Mela, trinek taf tagħmel? Trenek, jien naf namel trenek. Taf kienu jgħidu li għol l-iskola jien. Vini di trenek. Mela, ejja mi. Ma, l-tum għappo trenek. Issa, Vini, hawnhekk għandek is-sinjal hawnhekk All right. u hemm xi miegħu għatta dritt l-isfel. Ma s-senjal. Ej, ma s-senjal. Għalle fejde ċek, mop, mop. Għalle fejde. Għalle fejde. Ma s-senjal. Għawaj, għana għale, muna għana u għana ġej. Hemm x'għamilt, Vini? Ma hemm xejn ma' sinjal. Blazat ma s-senjal, jgħat. Is-sinjal li għata hawnhekk. Għala, ejja mi, għandek xi ħaġa oħra x'tagħmel. Ħalli. Minna ġeb id-dinja fit-taf, ta' Għall-ilma, ħat ma jirbaħ, nejda f'għajdu li għal-iskola, Vini l-kanen. Vini! Eżgur qabbat tajjeb hemm fuq. Għalla għabbattu tajjeb, maħtibni maħħax. Vini, issa moħħok hemm, ma tkisser xejn. Għalla fejde, ma Vini, issa kif tlesti għajjat li. Jien ħan waħħal bozza ġo kamra l-oħra. Għallajt, għallajt, ġinkwasa Idej. l-estaw. Għalaj. Għallajt, manto. Xej, manto. Xej. Ma, fej. U tal-Essi Services kienu xokjati fil-veru sens tal-kelma b'dak li għamel Vini. U allura għal darboħra Vini spiċċa bla xogħol u bla karozza jekk tafu b'xi xogħol għajdulna.